Il-vittmi tal-COVID-19 f'pajjiżna żdiedu għal 375 wara li fl-aħħar 24 siegħa sfortunatament tilfu ħajjithom żewġ persuni oħra, mara ta' 63 sena u raġel ta' 76 sena, it-tnejn waqt li kienu rikoverati fl-isptar Mater Dei. Fil-Gżejjer Maltin ġew reġistrati 11 il-fatalità fl-aħħar 4 ijiem. Ta' fil-waqt li bejn it-2 u 3 ġew reġistrati 9 każ ġdid tal-virus l-ewwel darba wara aktar minn xahar u nofs illi f'pajjiżna f'temp ta' 24 siegħa rajna żieda ta' każi ġodda illi kienet inqas minn 100 każ. Dan ifisser illi t-total ta' każi reġistrati meta bdiet il-firxa tal-pandemija f'pajjiżna issa qed jammontaw għal 28,409. Ta' min wieħed jinnota li wara li fl-aħħar 7 ijiem pajjiżna kienet jirreġistra medja ta' 4,000 swab test kuljum, fl-aħħar sigħat kienu biss ftit aktar minn 2,600 l-swab tests illi twettqu. Intant fl-aħħar 24 siegħa total ta' persuni mfejqa mill-virus f'pajjiżna tela għal 25,555. Bekk il-każi attivi issa jammontaw għal 2,479. Sal-jum ta' tnejn it-total ta' persuni li ħadu t-tieni doża ammontaw għal 45,286, żieda ta' madwar 800 tilqima f'24 siegħa.